Il-ġimgħa filgħaxija ġiet ippreżentata l-istrateġija għall-allokazzjoni tal-akkomodazzjoni soċjali fejn tħabbar li beda l-proċess tal-allokazzjoni ta' djar fis-siti ġodda tal-akkomodazzjoni soċjali. Dan huwa parti mill-akbar proġett ta' akkomodazzjoni soċjali fl-aħħar 40 sena u kien l-ewwel darba li l-Gvern qiegħed juri kif se jiġu allokati id-djar tal-akkomodazzjoni soċjali. Hawn ġie spjegat li l-istudju ta' profiling il-bini ta' 1700 dar ġdida u 700 tal-lokazzjoni li seħħew fl-aħħar 3 snin kienu ftit mill-bosta inizjattivi li naqsu r-rata ta' stennija għal post tal-Gvern bin-nofs. Intqal kif sal-aħħar tas-sena d-dieħla 545 familja se jiġu allokati fl-akkomodazzjoni tagħhom u sal-aħħar ta' din is-sena il-lista tal-istennija se tonqos b'nofs dik li kienet fl-2017. Intant fl-2023 se jiġu allokati l-familji f'siti tal-allokazzjoni iffinanzjati mill-Fond Soċjali għall-Iżvilupp Nazzjonali flimkien ma' madwar 90 dar mikrija minn sidien privati. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes sostna li permezz ta' ħidma bla waqfien, il-Gvern innexxielu jbiddel is-sitwazzjoni fejn l-akkomodazzjoni soċjali kien qed jiġi indirizzat bħala kriżi għal sitwazzjoni fejn hemm viżjoni sostenibbli għall-futur. Dan kien frott ta' ħidma li mhux biss il-bini biss, imma inti li jkollok pjan holistiku, pjan strateġiku biex tgħin permezz ta' skemi ta' għajnuna, permezz ta' għajnuniet oħrajn u inċentivi li tajna lin-nies li ma kellhomx alternattiva qabel u llum għandhom alternattiva ta' akkomodazzjoni jew billi huma saru sidin ta' darhom jew inkella billi irnexxielhom ukoll ħanejdu hekk jimxu l qudiem jagħmlu mobilità soċjali bl-għajnuna tal-Gvern. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar Leonid McKay irringrazzja l-għaqdiet u l-ħaddiema numerużi li permezz tagħhom qiegħda tiġi ċċelebrata din il-kisba. Sostna li minkejja ħsibijiet ta' bosta persuni, hemm diversi realtajiet li huma raġuni għalfejn wieħed ifittex l-akkomodazzjoni soċjali. Bħala awtorità fimna illi m'hemmx soluzzjoni waħda biex tindirizza l-waiting list. Li tibni biss u talloka ma tkunx qiegħed b'mod konkret tindirizza l-waiting list. Hemm modi oħrajn kellek persuni fuq il-waiting list li wkoll ma kellhom bżonn huma loans soċjali, persuni li kienu f'dar li kienet perikoluża u allura kellhom bżonn għajnuna u jibqgħu jgħixu f'darhom. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet kelmet ukoll il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca li sostniet kif bil-ħidma li qed issir il-Gvern qabad il-barri minn qrunu biex jindirizza din ir-realtà.